Matul il-ġimgħat li ġejjin l-Aġenzija Infrastructure Malta se tagħmel xogħlijiet ta' emerġenza fit-triq tas-sejba fl-imqabba. Wanjus tkellem mal-perit ta' din l-Aġenzija Rejfil Abdilla li spjega li din it-triq hija mibnija bejn żewġ barrieri b'naħa fuq Blazzot u n-naħa l-oħra fejn barriera li kienet imtliet u twessat it-triq biex din it-triq ġiet b'żewġ karreġġjati. Il-perit Abdilla qal li hemm partijiet minn din it-triq li qegħdin jinżlu u partijiet li ggravaw riċentament. Għalhekk saru spezzjonijiet u ġie deċiż li jsir intervent urġenti. Deċidejna li mhijiex sigura li tibqa' miftuħa u għal-daqstant qed nintervjenu anke permezz ta' expertise ta' structural engineer li ħajkun qiegħed fuq abbażi ta' korsi li ħanieħdu fil-ġranet li ġejjin jiddiżinja struttura biex iżomm it-triq, ħajkun anke qed isir CCTV, ġifri kamera li tidħol fil-servizzi li hemm dranaġġ eżistenti biex naraw jekk dan għandux bżonn jinbidel jew ġarrab xi ħsarat u minn hemmhekk ħankunu qegħdin nibnu triq mill-ġdid fuq struttura. Hekk il-qudiem di triq ma terġax tinżel.